Il-Prim Ministru Robert Abela għamel żjara fiċ-ċentru ta' riżorsa Dun Manuel Attard fil-Wardija, l-istess skola fejn tattendi Naomi Paċ, it-tfajla li lejlet il-Jum Internazzjonali tal-Persuni b'Diżabilità għattet ġurnata mal-Prim Ministru. L-iskola toffri edukazzjoni għal madwar 100 student b'ħiliet differenti bejn l-etajiet ta' 16 u 21 sena. Naomi dawret lill-Prim Ministru mal-iskola fejn ra kif tqatta l-ġurnata hi. L-iskola tagħmel ħilieta biex toffri iktar mill-edukazzjoni tradizzjonali fosthom terapija relatata mal-arti u taħriġ marbut mad-dinja tax-xogħol. Iċ-ċentru ta' riżorsa Dun Manuel Attard hija attiva ħafna fil-komunità u involuta f'ħafna attivitajiet u għalhekk rebħet bosta premji f'dan is-settur. Hija kkunsidrata wkoll bħala l-ewwel skola organika f'Malta. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru kien impressjonat bis-servizz u dedikazzjoni li juru l-ħaddiema tal-iskola. Tkellem fuq l-importanza ta' tranzizzjoni komda għall-istudenti li jtemmu l-edukazzjoni tagħhom f'din l-istituzzjoni edukattiva biex jitlu fid-dinja tax-xogħol u joffru sehemhom fis-soċjetà. Il-kap tal-iskola Nicolas Saġusi ringrazzja lill-Gvern tal-għajnuna bla waqfin li dejjem wara. Stqarr kif l-iskola hija xhieda ta' kif persuni b'diżabilità jistgħu jintegraw aktar fis-soċjetà. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana enfasizzat l-importanza tal-inklużjoni fis-sistema edukattiva. Sostniet kif il-ħidma tal-ħaddiema fih dan l-iskola twassal biex persuni b'diżabilità jkunu aktar konxji tal-kapaċitajiet tagħhom. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li faħret lil din l-istituzzjoni għall-inklużjoni li taspira fl-istudenti tagħha. Hija għalqet billi qalet li dan it-tip ta' tagħlim u l-akbar għodda għal persuni b'diżabilità għaliex toffri toma tad-dinja tax-xogħol.